Aħna l-insara, meta nistqarru l-kredu ngħidu u nistqarru jiena nemmen fil-qawma mill-imwiet. X'jiġifieri meta ngħidu jiena nemmen fil-qawma mill-imwiet? Hawnhekk m'aħniex nirreferu għar-ruħ, ir-ruħ tal-bniedem ma tmutx. Il-bniedem, il-ġisem tal-bniedem imut, isir trab, imma ir-ruħ tibqa' ħajja u r-ruħ tirċievi jew il-premju fil-ġenna, jew għandha bżonn tissaffa permezz tal-purgatorju, jew tista' tkun ukoll suġġetta għal kastik li huwa l-infern. Imma meta ngħidu nemmen fil-qawma mill-imwiet qegħdin nirreferu għall-ġisem tagħna. Li l-ġisem tagħna fl-aħħar taż-żmien għad iqum. Tgħiduli din kif inhi? Għaliex nistqarru nemmen fil-qawma mill-imwiet? Aħna ċerti li qed inqumu mill-imwiet għax Kristu qam minn bejn l-imwiet u għandu ġisem glorjuż. Mela bħalma Ġesu għandu ġisem glorjuż, bħalma Ommu Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ bil-ġisem, aħna wkoll qatt ikollna ġisem glorjuż. Tgħiduli ma din x'inhi? Il-ġusti kollha li hemm fil-ġenna, l-qaddisin kollha n-nies ġusti li qegħdin igawdu lill-Alla, qegħdin igawdu lill-Alla permezz tar-ruħ tagħhom. Il-ġisem tagħhom jinsab midfun x'imkien, sar trab. U allura jasal l-aħħar ta' żmien meta il-mejtin qatt iqumu. Dan jgħidilna San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu lill-Korintin, il-bnedmin kollha qatt iqumu, kulħadd skont kif imissu jgħid. U allura dak li Ġesu għandu diġà ġisem glorjuż, dak li il-Madonna għandha fil-ġenna ġisem glorjuż, aħna qatt ikollna. Tgħiduli meta ħajseħħ dan? Nerġa' ngħid fl-aħħar ta' żmien, meta tispiċċa d-dinja. Tgħiduli kif ħajseħħ dan? Il-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika jistqar nafu meta l-aħħar ta' żmien, nafu għaliex għax Kristu qam, imma il-kif iseħħ dal-miraklu ma nafux. Ikonna ġisem glorjuż, bħalma Ġesu irxoxt kellu ġisem li ma jobblix il-liġijiet tan-natura u għandu ġisem li ma jobblix il-liġijiet tan-natura għaliex kien jgħaddi bil-bibien magħluqa, aħna qatt ikollna dak it-tip ta' ġisem, ma nafux kif ikun. Ħaġa interessanti ħafna li jgħidilna Sant Irenew li kien wieħed mill-missirijiet tal-Knisja li jgħix fis-seklu 2, Sant Irenew kien jgħid kif jista' jkun li dan il-ġisem tagħna li tmantna bl-Ewkaristija jibqa' midfun fi trab. Jekk aħna kienna l-ikel li jagħti l-ħajja ta' dejjem, dak il-ġisem tagħna bil-fors għandu jqum. Bil-fors, u għalhekk Sant Irenew b'konvinzjoni kbira jistqar din il-verità importanti tal-fidi nisranija li hija il-qawmien tal-ġisem. Il-qawmien tal-ġisem mhijiex reinkarnazzjoni, għax hawn xi reliġjonijiet, speċjalment reliġjonijiet ġejjin mill-Lvant tal-Asja, li jitkellmu dwar reinkarnazzjoni u hemm min jitkellem anke xi filosofiji moderni jitkellmu dwar reinkarnazzjoni. In-Nisrani m'għandux jemmen fir-reinkarnazzjoni, għax ir-reinkarnazzjoni huwa twemmin li jgħid li il-bniedem jerġa' jsir, jerġa' jkollu xi ġisem ieħor, ġisem ta' bniedem jew ġisem ta' annimal jew xi ħaġa oħra. Le, aħna l-insara ma nemnux fir-reinkarnazzjoni, aħna nemnu fil-qawmien tal-ġisem. U l-Knisja Kattolika sa mill-bidu nett stqarret din il-verità kbira f'diversi mill-konċilji tal-Knisja u laqat li l-insara kienu jkollhom sa mill-bidu nett li aħna nemnu li l-ġisem tagħna qatt iqum. Il-fatt li l-iben ta' Alla sar bniedem bħalna u bata f'ġismu u miet kif imutu aħna imma qam minn bejn l-imwiet huwa sinjal ċar li aħna wkoll qatt inqumu. Kemm jgħidha sabiħ wieħed ieħor mill-missirijiet tal-Knisja San Grigor Nazianzenu. Dak kien jgħid il-fatt li Ġesu ħa ġisem bħalna, assuma ħa ġisem bħal tagħna, allura huwa feda il-ġisem. U allura aħna ma tkellmux biss dwar SOS lil Alla Save Our Souls, mulej salva il-ruħ tagħna, mulej aħna ngħidu salva l-ġisem tagħna. U għalhekk nitkellmu dwar id-dinjità
tal-ġisem. U allura kemm hija verità kbira u sabiħ meta ngħidu li aħna qatt ikollna ġisem glorjuż. Il-ġisem tagħna li tmantna bl-Ewkaristija li hija l-ħobż tal-ħajja għandu din il-qawwa dil-grazzja fih li qatt iqum fl-aħħar jum. Din hija l-verità kbira meta ngħidu jiena nemmen fil-qawma mill-imwiet. Dak li Ġesu diġà hu ġisem glorjuż. Dak li l-Madonna diġà hi tgawdi lill-Alla biruħu bil-ġisem aħna wkoll qatt inkunu. Wara l-aħħar ta' żmien, meta ir-ruħ tagħna tingħaqad mal-ġisem tagħna u dan ikun ġisem glorjuż. U għalhekk nistqarru aħna nemmnu fil-qawma mill-imwiet.